L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu l-Fitch tippubblika l-analiżi tagħha dwar pajjiżna wara l-waqgħa tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi. Fitch issemmi l-budget tas-sena d-dieħla li m'għaddix mill-Parlament u tikkummenta dwar il-pożizzjoni li ħal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat dwar kif gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja iżomm il-qafas ta' dan l-istess budget. Fitch qalet li din il-pożizzjoni ta' Joseph Muscat tagħti ċertezza u stabilità. Fil-fatt fl-analiżi tagħha l-Aġenzija Fitch qalet hekk. Din il-pożizzjoni għandha tagħti ċertezza lil sħab Ewropew l-investituri dwar l-impenn ta' Malta lejn il-konsolidazzjoni fiskali. F'Settembru li għadda l-Fitch kienet diġà qalet li gvern ġdid wara l-elezzjoni ġenerali jagħti lil Malta pjan kredibbli biex tissoda l-finanzi pubbliċi tagħha. Dawn iż-żewġ dikjarazzjonijiet ta' Fitch fl-aħħar 3 xhur iġibu fix-xejn id-dubji li l-Partit Nazzjonalista ilu jipprova jitfa' dwar gvern ġdid. Fl-istess ħin l-istess dikjarazzjonijiet jikkonfermaw il-pożizzjonijiet responsabbli li ħaf l-aħħar ġimgħat il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li poġġa l-ewwel l-interess nazzjonali.